Dak iż-żmien konna nirranġaw aħna kollox. Mbagħad spiċċajna bit-2011 u ma fajniex. Mela jirrejmu botiġieġ, noqgħod ħaż-żabbar, jekk bdejt biex xarabank, beda d-dadi tiegħi, ma kellu xarabank, kellu d-dajmenti 2881, u mbagħad kellu Bedford Zajr 2374 kien jaħdem fuq ħaż-żabbar, kien jaħdmu ħuti kollha bija. Mbagħad fin 1978 kont strajt Bassina, xejk Bassina u bdejt minn hemm. Jiena għalija bħala kultura sbieħ ħafna u jalla jibqgħu sejrin kif bdew issa għax il-Maltin jixtru ħafna. Jithom iċċaħdu minnhom, kif noħorġu b'xi karozza minnhom ma jgħaddix tifel għadu jitwielet li ma jħares li ma jħares li jew jibda jitħar. Jidilha mami, ara dik il-karozza rejlhom dik kienet il-bass it-taqa' tal-linja qabel. Ma jispiċċaw qalu l-karozzi. Nħossni ma nixtieqx li jispiċċaw. Ħossni ħafna bihom.